Milli Klin sa San Ġiljan, minn Għawdex għal Malta, ma taqta' xejn il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista. Messaġġ b'saħħtu min-naħa ta' Bernard Grech sabiex in-nies jżommu ħajja tama. Għaliex il-Partit Nazzjonalista se jkompli jistinka sabiex toħroġ il-verità dwar l-iskandlu Vitals. Waqt li kien qed jindirizza lin-nies fil-pjanza tal-Balluta u fl-Klin, il-kamp tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-Gvern Laburista uża flus il-poplu Maltu Għawġi għal skopijiet personali minflok għas-settur tas-saħħa. Sraqtuna għaliex intom tlajtu fil-gvern biss biex issiru miljonarji intom. Maħniex ser inħallukom tibqaw sejrinek. Il-poplu Malti irridu wieġeb, irridu nagħtu tama lil dan il-pajjiż, irridu nagħtu tama lil poplu Malti u Għawġi. Kien għalhekk li Bernard Grech fakkar li fit-8 ta' Ġunju kull individwu għandu responsabilità x'jaqdi. Aħna qegħdin għalik. Aħna qegħdin naħdmu għalik. Aħna lesti li naħdmu għalik fil-lokalità, lesti li naħdmu għalik fl-Ewropa, lesti li naħdmu għalik f'pajjiżna. Imma inti issa trid tagħmel l-għażla. Trid tikkonvinċi l-ħaddieħor. L-elezzjoni li ġejja mhix elezzjoni ta' Laburist jew ta' nazzjonalisti, mi elezzjoni ta' Malti. Ta' Malti u Maltija, Għawġi u Għawġija li jridu jażlu lil Malta, jridu jażlu lil Għawdex u ma jridux jażlu lil kriminali li serqunna il-pajjiżna. Preżenti għal dawn il-laqgħat kien hemm ta' kandidati tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali kif ukoll residenti mill-Klin u minn San Ġiljan illi naqgħu fil-lokalità tagħhom lil kamp tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech għadda rimarki tiegħu fl-istess jum li fih ħarġet il-konferma li Joseph Muscat, Keith Kembri u Konrad Mizzi se jkunu akkużati b'tixħim frodi u ħasil ta' flus, akkużi marbuta mas-serqa tal-isptarijiet. Fost l-akkużi hemm ukoll nies bħal Brian Tonna u Karċini ta' Nexia BT kif ukoll uffiċjali ta' Stewart Healthcare. Dawn kollha qed jiġu akkużati li parteċipaw f'organizzazzjoni kriminali. Intant, fl-aħħar sija Joseph Muscat innifsu konferma l-aħbar żvelata minn Net News li hu qed ikun akkużat bi frodi ta' 30 miljun euro.